Rexel Ford huwa fantasma. Id-dokumenti legali li kellu f'pajjiżna kienu kollha folots. Dan huwa diskors li stqarrew ma' Net News is-sidien tal-proprjetà li fiha kien jirrisjedi l fuq minn sena ilu Francis Kaufman, li kien iġib l-isem taħt l-identità falsa ta' Rexel Ford. Is-sidien spjegaw kif minħabba kwistjoni li kellhom fuq il-post tridu jkellmu lill-istess Amerikan madankollu ma setgħu jsibuh imkien kif ikliemhom ir-raġel kien fantasma li kollox qiegħed jindika li wasal f'pajjiżna b'identità falsa. L-istess il-partner li kellu miegħu li ġib l-isem ta' Stella fejn kollox qiegħed jindika li wkoll kienet tiġġor isem fals. Il-Pulizija Maltija konfermat ma' Net News li l-Pulizija Taljana talbu lill-korp sabiex jassisti fl-investigazzjonijiet. Lura fis-7 ta' Ġunju f'Ruma kienu instabu bla ħajja mara u tarbija ta' bejn is-6 xhur u sena. Bi Francis Kaufman sieħeb il-vittma u allegatament missieri tarbija jaħrab mill-pajjiż. Sussekwentament huwa kien instab fil-Greċja wara ħidma konġunta bejn il-Pulizija Taljana u dik Griega, kif ukoll ħidma sfiqa tal-ġurnalisti Taljani. L-investigazzjonijiet waslu propju għal Marsa Scala fejn allegatament l-Amerikan ta' 46 sena minn Kalifornja flimkien mas-sieħba tiegħu kienu joqogħdu bejn l-2023 u l-2024. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija Taljana għaddejja u l-investigazzjonijiet wasluhom propju hawnhekk fit-triq in-Nadur fejn huwa allegatament kien jgħix mas-sieħba tiegħu. Il-biċċa xogħol hi illi l-identità ta' din il-mara sissa għada mhux magħrufa. Allegatament kienet iġġib l-isem ta' Stella imma l-investigazzjonijiet kollha jindikaw li anka dan huwa isem fals. Net News tkellem ma' numru ta' ġirien fiż-żona fejn il-koll saħqu illi ma jiftakrux lill-koppja barranija. Iżda l-medja Taljana tirrapporta li l-koppja iż-żewġu Malta għalkemm sissa ma ħareġ ebda dettal ta' dan iż-żwieġ filwaqt illi qed jallegaw ukoll illi t-tarbija twildet Malta. L-istess ġurnalisti qed jgħidu li fl-Italja huwa kien iġorr identità falsa oħra bl-isem ta' Matteo Capozzi. Huwa qed jiġi deskritt bħala raġel perikolus, psikopatiku u qattil. Madankollu min effettivament jafu saħaq illi qatt ma kien jimmaġina li kien kapaċi jasal sawn. Preżentament, Kaufman jinsab arrestat fil-Greċja, jistenna jekk hux se jkun qed jiġi estradit lejn l-Italja jew l-Istati Uniti. Francesco Catania minn triq in-Nadur Witilajn għal Net News.